Il-Maltin huma l-aktar pożittivi fl-Unjoni Ewropea dwar l-ekonomija għal din is-sena. Minkejja li l-isfidi tal-pandemija għadhom magħna, is-sentiment tal-Maltin huwa pożittiv, tant li qed jaraw li din is-sena Malta se tesperjenza tkabbir. Sondaġġ tal-Kummissjoni Ewropea juri li bi 17.8% il-poplu Malti wawċi huwa l-aktar wieħed pożittiv dwar l-ekonomija għat 12-il xahar li ġejjin. Dan jikkuntrasta sew mal-livell ta' konfidenza f'pajjiżi oħra, bħal Franza bi 33% taħt iż-żero u Ċipru bi kważi 50% taħt iż-żero. L-istess sondaġġ juri li dħul għall-familji kien negattiv fis-sena tal-pandemija, imma dan is-sentiment isir pożittiv meta l-familji Maltin iħarsu lejn il-qagħda finanzjarja tagħhom għal din is-sena. Dan l-istudju jindika titjib ukoll fl-indikaturi tal-konfidenza f'diversi oqsma ekonomiċi, fosthom fis-settur tas-servizzi li huwa fost l-agħar milquta minħabba l-pandemija. Ma dan is-sondaġġ jingħaqdu wkoll l-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali li fl-aħħar xhur kellhom tbassir pożittiv ħafna għall-ekonomija Maltija. Bl-aktar riċenti kienet id-DBRS li reġgħet klassifikat l-ekonomija ta' pajjiżna f'livell ta' A-high bi prospetti stabbli. F'rapport dettaljat l-esperti ta' DBRS innutaw bosta aspetti ta' pajjiżna fl-ewwel sena ta' gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Fil-fatt, id-DBRS, Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu ta' fama u rispett minn bosta, ikkumentat b'mod pożittiv ħafna dwar ir-riformi kbar li saru fl-2020 favur it-tissieħ tas-saltnet tad-dritt u l-ġlieda tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna kontra l-kriminalità finanzjarja. Riformi li f'kliem bosta esperti huma importanti biex pajjiżna jibqa' jattira l-investiment u jkattar il-fiduċja minn investituri ħalli r-rota ekonomika tibqa' ddur.